L-ewwel attentat ta' cover-up fl-istqarrija ministerjali li ħarġet wara li seħħ ir-reat fejn qalu li ġew sparati warning shots. Dawn ma kienu warning shots xejn, daw kienu sparaturi ta' attentat ta' omiċidju. Tieni nett, fl-istess qarja ministerjali qalu li dak kien każ ta' hit and run. Da ma kien xejn każ ta' hit and run, dak kien każ ta' attentat ta' omiċidju. Tieni punt, l-għada tal-istqarrija ministerjali, il-Ministru Mallia jipprova jiminimizza dak kollu li seħħ billi jkollu jipprova jifaħħar id-driver kemm huwa valurus, kemm hu kwiet u dak kollu. Nafu llum ġurnata din il-persuna kwieta ġiet akkużata ta' attentat ta' omiċidju. Però tielet punt l-iktar ħaġa wkoll gravi. Jidher li xi ħadd ordna illi ix-xena tar-reat ma tibqax preservata. M'għandu l-ebda għażla, għandu triq waħda. Li jitlob ir-riżenni tal-Ministru Mallia xi ħaġa li l-Ministru Mallia m'għamilx. Għaliex? Hawnhekk m'għandx nitkellmu fuq il-kamp legali, hawnhekk nitkellmu fil-kamp politiku. Il-Ministru Mallia huwa lest li jerfa' ir-responsabilità politika tiegħu u jfilku każ li hu mhux lest li jerfa'ha, kif jidher mhux lest li jerfa'ha. Il-Prim Ministru lest li jsegwixxi id-dmir politiku tiegħu u jitlob ir-riżenni tal-Ministru Mallia dak li jitlob il-pubbliku hemm barra. Issa dan huwa gvern li jisma' jew li ma jismax. Jien naħseb illi il-pubbliku diġà jitlef il-fiduċja tiegħu fl-istituzzjonijiet. Dan huwa gvern li tela fuq il-weda ta' kontabilità politika. Dan huwa gvern li assolutament qed jaffeċ il-kontabilità politika.